Quanto me gustaría Kemm nixtieq li nħarsu anqas lejn l-iskrin u aktar lejn għajnejn xulxin. si pasamos más tiempo Hemm xi ħaġa ħażina meta ngħaddu aktar ħin fuq il-mowbajl milli man-nies. L-iskrin inessina li n-nies li naraw huma ta' veru. Jieħdu n-nifs, jidħku, jibku. Tassew, it-teknoloġija hija frott tal-intelliġenza li Alla tagħna. Iżda hemm bżonn nużawha tajjeb. Ma tistax tibbenefika biss lil ftit waqt li teskludi lill-oħrajn. Allura x'għandna nagħmlu? Nużaw it-teknoloġija biex taqqadna u mhux biex tifridna, biex tgħin lill-fqar, biex ittejjeb il-ħajja tal-morda u l-persuni b'kapaċitajiet differenti. Nużaw it-teknoloġija għal ħarsien tad-dar komuni tagħna biex nikkonnettjaw bħala aħwa. Huwa meta nħarsu f'għajnejn xulxin li niskopru dak li hu tassew importanti, li aħna lkoll aħwa u liet l-istess missier. Nitolbu biex l-użu tat teknoloġiji ġodda ma jeħdux il-post ta' relazzjonijiet umani, jirrispetta d-dinjità tal-persuna u jenna naffaċċjaw il-kriżijiet ta' żmienna. las crisis de nuestro tiempo.